Kmien is-Sibt wara nofsinhar il-Kummissjoni Elettorali ppubblikat dettalji dwar kemm kienu ħarġu jivvotaw Maltin u Għawċin fid-distretti kollha madwar Malta u Għawdex. Fuq bażi nazzjonali sa statejn ta' wara nofsinhar kienu jivvotaw 49% ta' dawk li ġabru l-vot. Fl-ewwel distrett li huma magħmul minn Valletta, Florjana, Ħamrun, Marsa, Pjetà, parti minn Santa Venera u Gwardamanġa marru jivvotaw 50% sa statejn ta' wara nofsinhar. Fit-tieni distrett il-lokalitajiet tal-Birgu, Bormla, Isla, Zabbar, Kalkala u Sajra 45% ħarġu jivvotaw. Fit-tielet distrett Żejtun, Fgura u Marsa Skala 44% marru jivvotaw. Fir-raba' distrett Fgura, Gudja, Ħalaxa, Marsa, Pawla, Santa Luċija u Tarxin 55%. Fil-ħames distrett Birżebbuġa, Ħalkirkop, Marsa Xlokki, Mqabbaq, Rendi, Ħalsafi u Żurriq 53%. Fis-sitt distrett Ħalqormi, Is-Siġġiewi, Ħalluqa u Ħalfarruċ 53% ta' dawk eliġibbli ħarġu jivvotaw sa statejn ta' wara nofsinhar. Fis-seba' distrett li huma magħmul mill-lokalitajiet tal-Imdina, Ħażebbuġ, Ħaddingli, Imġar, Imtarfa, Rabat u Baħrija 49% ħarġu jivvotaw. Fit-tmien distrett magħmul mill-lokalitajiet ta' Birkirkara, Ħallija, Iklin, Naxxar u parti minn Santa Venera 49% ivvotaw. Fid-disa' distrett li jikkonsisti mill-lokalitajiet tal-Gargur, l-Imsida, San Ġwan, Swieqi, Madlena u Taxbix 46% ħarġu jivvotaw. Fl-10 distrett jiġifieri l-lokalitajiet ta' Taslima, il-Gżira, San Ġiljan u Pembroke 51% ivvotaw. Fi-11 il-distrett il-lokalitajiet ta' Ħattart, Ħalbalzan u Mosta 51% ħarġu jivvotaw. It-12 il-distrett li jikkonsisti mill-lokalitajiet tal-Mellieħa, in-Naxxar, Baħariċċa u San Pawl il-Baħar u Burmarrat 47% ivvotaw. U fi-13 il-distrett jiġifieri Tawdex u ta' Kemuna 50% ivvotaw. Dan ifisser li bejn l-elezzjoni ġenerali tal-2008 u l-elezzjoni ġenerali tal-lum kien hemm żieda ta' 4% fil-persentaġġ tal-votanti li ħarġu jivvotaw sas-satejn ta' wara nofsinhar. Fl-ewwel distrett kien hemm żieda ta' 4% ta' dawk li ħarġu jivvotaw sas-satejn ta' wara nofsinhar. Fit-tieni distrett ma kienx hemm differenza fil-persentaġġ ta' dawk li ħarġu jivvotaw sas-satejn ta' wara nofsinhar f'din l-elezzjoni ġenerali u fl-aħħar elezzjoni tal-2008. Fit-tielet distrett żieda ta' 3%. Fir-raba' distrett żieda ta' 4%. Fil-ħames distrett żieda ta' 10%. Fis-sitt distrett żieda ta' 7%. Fis-seba' distrett żieda ta' 9%. Fit-tmien distrett żieda ta' 1%. Fid-disa' distrett l-unika lokalità li kien hemm tnaqqis f'dawk li jivvotaw sas-satejn ta' wara nofsinhar kien hemm tnaqqis ta' 2%. Fl-10 distrett żieda ta' 4%. Fi-11 distrett żieda ta' 5%. Fit-12 distrett żieda ta' 9%. U fit-13 distrett żieda ta' 6%.